Senjuri, nselmilkom u grazzi tal-li eżeltu li tanaqdu magħna l-programm ieħor qribna ftit minuti kollox qabel nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq dan l-istess stazzjon aħna nżommukom aġġornati b'aħbarijiet politika u dak kollu li qed jiġri madwarna. Llum se nkunu qegħdin nitkellmu niddedikaw ftit minuti dwar settur li jolqot ħafna nies, jista' jkun li forsi inti ma taħdimx fih iżda xorta waħda jikkonċernak għaliex qegħdin nitkellmu dwar is-saħħa tal-ħaddiem fuq il-post tax-xogħol. Qed inkun iktar speċifiku s-saħħa tal-ħaddiem fuq il-post tax-xogħol marbut mal-kostruzzjoni u l-awtorità li hija responsabbli anke mis-saħħa tal-ħaddiem l-iżvilupp tal-ħaddiem fuq il-post tax-xogħol l-OHSA għadha kemm nidiet ċentru ta' taħriġ sabiex tkompli tiżviluppa aktar il-ħiliet tal-ħaddiema u tara kif kontinwament is-saħħa tal-ħaddiem tibqa' tiġi waħda salvagwardjata fuq l-istess post tax-xogħol. Dan u iżjed jispjegalna Nowlin permezz tal-filmat tiegħu. Ġie inawgurat ċentru ta' taħriġ dwar is-saħħa u s-sigurtà u l-iżvilupp professjonali fuq ix-xogħol. Fl-istess waqt ġie mnidew ukoll programm ta' taħriġ għall-uffiċjali, inizjattiva nazzjonali infassla biex titrawhom il-ġenerazzjoni li jmiss ta' professjonisti tas-saħħa u s-sigurtà fuq ix-xogħol. L-inawgurazzjoni ta' ċentru ta' taħriġ tal-OHSA hija turija tal-impenn sod tal-Gvern favur is-saħħa tal-ħaddiema. ċentru ta' taħriġ infassal sabiex iservi bħala ċentru għall-edukazzjoni dwar is-saħħa u s-sigurtà. Dan iċ-ċentru se jkun qed joffri taħriġ ta' livell għoli li għandu jwassal għal ħiliet aħjar għal ħaddiema għal min iħaddem u għal professjonisti fis-setturi kollha. B'hekk se jkunu qed jiżdiedu l-ħiliet tal-ħaddiema u l-għarfien dwar is-saħħa u s-sigurtà li hu settur importanti ħafna fil-waqt li wkoll qed ikunu mpoġġija il-pilastri għall-ekonomija aktar reżiljenti u b'saħħitha. Iċ-ċentru ta' taħriġ se jkun qed joffri numru ta' korsijiet li jvarjaw minn sessjonijiet introduttorji ta' għarfien għal taħriġ speċjalizzat f'setturi bħal kostruzzjoni u s-sigurtà tal-makkinarju fost oħrajn. Minn barra taħriġ prattiku bħal kif jiġu identifikati l-perikli u r-rispons adekwat f'każ ta' emerġenza, f'ċerti korsijiet se tkun qed tiġi użata wkoll it-teknoloġija tar-realtà virtwali sabiex it-tagħlim iħalli frott aħjar. L-OHSA se tkun qed taġġorna kontinwament il-kurrikulu biex jirrifletti l-bidliet leġislattivi, ir-riski emerġenti fuq ix-xogħol u l-avvanzi fit-teknoloġija. L-OHSA diġà sieħbet ma' istituzzjonijiet ewlenin fosthom l-Università ta' Malta, l-MCAST, il-Jobs Plus, l-Istitut għas-Servizz Pubbliku u l-Malta Occupational Safety and Health Practitioners Association. Biex isir it-titjib fl-edukazzjoni dwar is-saħħa u s-sigurtà u fl-iżvilupp professjonali. Dan hu investiment fin-nies li se jgħin biex pajjiżna ikompli jolli l-istandards tas-saħħa u s-sigurtà fuq ix-xogħol filwaqt li jilqa' għall-isfidi tal-futur. Ku nkompli ma' Nowlin kif nkomplu nindirizzaw dawn l-istess sfidi mhux biss li neqilbuhom fuq opportunitajiet, iżda dawn l-isfidi wieħed jindirizzhom. Ma jitfaħħomx fil-ġemp jew nkella jwarrabhom, iżda jagħżel il-Gvern ukoll li jkompli jindirizzhom billi mhux biss jagħti s-servizz u t-taħriġ, iżda joħloq infrastruttura moderna wkoll fejn ċentru ta' taħriġ bħal dawn ikunu jistgħu jkompli jissalvagwardjaw attwalment l-iktar ħaġa importanti s-saħħa tagħna fuq il-post tax-xogħol, speċjalment meta tkun ukoll x-xogħol jirrikjedi li jkun hemm is-saħħa tiegħek fin-nofs u l-ħajja tiegħek fin-nofs. Ġifieri kemm importanti li l-Gvern ikompli jindirizza dawn l-istess sfidi li qegħdin nitkellmu dwarhom. Sinjuri minn ħadd tiegħi ma baqali xejn iżjed xejn żid, nirringrazzjakom talli kontu magħna, infakkarkom ukoll li jekk tliftu xi programm jew ieħor tkunu tixtiequ tkunu marfa dwar x'qiegħed jiġri minn jum għal jum ġewwa pajjiżna fuq Facebook qribna issibu dawn l-istess filmati li jintwerew fuq it-televiżjoni minn jum għal jum. Issa nirringrazzjakom. Grazzi talli kontu magħna.